Malta mistennija tkompli tavvanza fl-użu tal-enerġija rinnovabbli fejn mistenni tlaħħaq mal-10% tal-konsum tal-enerġija totali sas-sena 2020. Dan ikkonfermatu statistika tal-Eurostat fejn innotat titjib f'diversi pajjiżi Ewropej inkluż Malta li għamlet żieda ta' 2% fl-użu ta' enerġija rinnovabbli fis-sena 2014. Dan huwa possibbli grazzi għal numru ta' inizjattivi li ttieħdu matul l-aħħar xhur, fosthom it-twaħħil ta' aktar panelli fotovoltaiċi u proġetti relatati ma' riċiklaġġ ta' skart domestiku li ser jinbidel f'gass li kapaċi jiġġenera enerġija. Fl-aħħar ġimgħat il-kumpanija Wasteserv ħarġet b'żewġ inizjattivi li se jkunu qed jiġġeneraw gass bħala sors ta' enerġija minn skart domestiku f'dalijiet tal-annimali, hekk kif kienu nawgurati l-autoclave fil-Marsa u l-impjant ta' riċiklaġġ fil-Matab. Dan flimkien ma' diversi inizjattivi li jħeġġu l-użu ta' pannelli fotovoltaiċi kemm għal skop domestiku u anke dak kummerċjali. Id-direttiva tal-Unjoni Ewropea hi li l-użu tal-enerġija rinnovabbli tlaħħaq l-20% sal-2020 bil-għan li tonqos id-dipendenza fuq fuel li niġġess u li qed ikompli jkun ta' detriment tat-tisħin fil-klima u l-effetti serra. Intant Malta se tkun qed tersaq viċin aktar arja nadifa permezz tal-qalba tal-power station li taħdem bil-gass għall-oppost ta' dik li kienet taħdem bil-heavy fuel oil.